Għal daw kollha li jħobbu ċ-ċikkulata nhar is-sibt li ġej se tittella 13 l-edizzjoni tal-Festival taċ-Ċikkulata fil-Ħamrun, festival fejn żgur se jispikka it-talent Malti. Min sena l-oħra din l-attività dejjem qed tikber fil-waqt li fi snin aktar riċenti, il-Festival taċ-Ċikkulata beda jiġbed ukoll numru ta' turisti. Apparti minn hekk waqt il-festival se jkun hemm numru ta' spettakli u attivitajiet oħra għall-familja kollha. F'kummenti ma' Net News id-dulċir Tiziano Kassar li speċjalizza fiċ-ċikkulata spjega kif din is-sena hu ġie ispirat mill-film Gladiator li l-maġġoranza tiegħu kien ġie miġbud f'pajjiżna. Tiziano stqar li se joħloq xena ta' Russell Crowe waqt il-film Gladiator fejn sissa din l-iskultura taċ-ċikkulata diġà għandha toqol ta' 150 kilogramma. Huwa spjega wkoll li waqt il-festival se jkun qed ikompli jaħdem fuq din ix-xena u għalhekk daw kollha li se jattendu se jkollhom iċ-ċans jaraw it-talent taċ-ċikkulatier bajnejhom stess. Ħriġna b'deċiżjoni li nagħmlu Russell Crowe li ħadem fi Gladiator. Nafu li film sinonimu ħafna ma' Malta, għandu ħafna xeni minn Malta, nafu wkoll li Russell Crowe Malta saret waħda minn destinazzjonijiet favoriti tiegħu. Ġibna wkoll l-approvazzjoni tiegħu biex ovvjament jiena nkun nista' nagħmel lilu tipo anke ħabba il-kultura li għandu ma' Malta u dal-affarijiet ħassejt li għandna nsaqsuh u aċċetta mal-ewwel ġifieri rax-xogħol tiegħi u bħala prodott naħseb ħareġ li prodott sabiħ ħafna li ħajintwera nhar is-sibt 21 Ottubru. Tiziano Kassar esprima xi jfisser għalih avveniment bħal dan li jagħti l-opportunità sabiex daw kollha involuti juru it-talenti tagħhom. Għalija jfisser li qed turi t-talent lokali, apparti ovvjament jiena personali, qed jagħti spunt anke bħall-assistenti, ġifieri Clint Sammut li kien strumentali għeni ħafna, is-sena ħdimna tajjeb ħafna flimkien. Ovvjament nixtieq li bħala pajjiż dan is-settur fejn hemm l-artiġjanat u x-xogħol tal-idej ikompli jikber u jkompli jimraħ anke barra minn pajjiżna. Il-Festival taċ-Ċikkulata se jsir is-sibt li ġej mill-5 ta' wara nofsinhar il-qudiem u qed jittella mill-Kunsill Lokali tal-Ħamrun.